Ir-Radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insemmilkom, kif tiftakru ġimgħa l-oħra konna bdejna l-intervista ma' Kaġidon Vella id-Deni u smajna dak il-programm interessanti li għandna u ma' sħabu bej 21 ilu Deni, ilu xi 18-17 sena waqt li kemm xi ħaġek. Illum ħankomplu nitkellmu fuq il-karriera tiegħu, fuq l-għana tiegħu u nisimgħu u interessanti naraw, jiena ma smajtux, imma interessanti naraw kif imbagħad la darba komplew in-nofsija l-oħra għana li għannew kif qalbu bejnietom, sew bħala taqsim u wkoll kif żviluppa s-suġġett issa naraw. Mela dik merba Deni u ġimgħa l-oħra ma saqsejtikx. Xi kummenti fuq sew id-daqqaqa, semmejna xi ħaġa fuq Pawlu l-Posen, imma xi kummenti fuq għannejja oħra, sew dawk li tiftakar tal-bidu u forsi li ħallewna b'xorta ħażina. U dawk li għadhom ħajjin, dan huma kummenti interessanti għax mhux sewwa noqogħdu dejjem infaħru l-għannejja u d-daqqaqa wara li jmutu, ma nistax għalija jien. Wara f'ħajjithom kulħadd itihom il-larju nkellem ma nkellimhom ħadd. U mbagħad wara li jmutu, u mbagħad kulħadd jinċenshom. Wara l-mewt ma jiswa xejn għalina. Issa, insemmu xi ftit hekk pereżempju ħansemmu wieħed li ġa semmejni l-aħħar darba bejnietna. Pereżempju Gianni Grigio, dak qabel kont intervistajtu, għalina nsemmi kulħadd nfaħħar kulħadd, għalli ma li ħadd ma jsemmini, ma ħanibdew bih. Ħalli nurok kemm napprezzaw id-daqsa bih li għandu. George, l-għonet nirringrazzjak tal-li oġbok tistidinni. U semmejt Gianni Grigio dak wieħed mill-ħbib għandi u bil-kemm ma qabbatni xiddaħ xejn semmejtu li, għax tant niċċajta miegħu qisu wieħed ta' ġewwa. Illi jekk niċċajta daqsxejn gof jaħseb li jien naħseb li jieħu għalih, imma il-kontra. Daka wieħed mid-daqqaqa wkoll, hemm hu hemm indren il-pupa, ifhimni dawna jiena nħossi li ma tista' tgħid xejn fihom hu. Speċi dejjem qishom jaġevolawkom, qishom is-sefturi tagħkom narhom jiena. Intom mortu qabbattuhom, joqgħdu hemm bil-qiegħda ħasra u l-ħin kollu jiseftulkom. Imma tinsiex George li huma dilettanti tal-keterru. Għalkemm aħna neħdu pjaċir nannu u ma jeħdu pjaċir idoqqu. Imma mbagħad ma trix tkun wiċċek tost għax parti milli daw l-anzjani nqataw. Daw l-anzjani George inti tifhimni u kull minnu dilettant bħalna jifhimni wkoll. Meta tistidinhom għal sarata, pereżempju Gianni Grigio jgħid li dan il-kamra tiegħek niġi jekk ikollok xi klaf xi garax niġi il-bqija tgħidlix f'serata għax b'rispett kollu li ċertu għannejja jagħmlu s-sija, jagħmlu s-saatejn, irridu 3 sigħat, irridu 4 sigħat u ma jridu jieqfu qatt. Issa tinsiex George li aħna qegħdin nagħmlu ta' tsabirra nistgħu noħduha. Il-kitarristi msieken x'jistgħu jagħmlu? Għas jistgħu jagħmlu bżonnijiet tagħhom. U barra minn hekk dawna kibru daw, jiġifieri dana mhux qed tippretendi ħadu żagħżugħ, allura dana wara satej qed insemmu ħin twil ħafna satej. Jiena naf xi ġifieri għax nikkumpanja daqsxejn ukoll, imma ferħ ta' ġenni tieni. Jiġifieri dana jridu jistrieħu bħal ħaddieħor forsi iktar minn ħaddieħor minħabba li Parti minn hekk George li l-għana qed tinqat. Mhux l-għana dawn id-daqqa akbar. Sewa. Mhux għax m'hawnx ta' min idoq għax insemmuhom ġifieri mhux għaf inqgħod insemmihom għaw minn idoq ukoll. Imma daw l-anzjani mhumiex joħorġu jdoqqu l-ewwel nett imħabba għax kibru. U t-tieni nett, George, aħna ħaniġbed lili magħhom nagħmlu watawċna tost. Għax ikun dik is-sija, is-saatejn, u mbagħad wejja daqsxejn oħra, u wejja daqsxejn flori, u wejja xejn dowre, u ma nispiċċaw qatt. Rridu nkunu mrażnin daqsxejn waħda fina nfusna. Issa, fuq għannejja tal-bidu, pereżempju, il-ġimgħa l-oħra semmejna il-Johnny, il-Laws. Naf li fil-bidu kont għanni miegħu inti, mhux ħażin. Kont iwa kont, u għamilna ħarġna duett jien u ta' Senior of Air. Għamiltu diska minn għalija, u Le, ma konniex għamilni fuq il-kazett, un bat kien ħarġu diska ma' Ringo. Sewa. Imma dak jien u konna għamilni l-darba. Sewa. Daka kienet għalija xi ħaġa speċjali dik, għaliex Gianni kien ġir ħamis għadni niftakar, kont ġimusi għalli Gianni ridek u tlajt tal-ħamiem, il-ħamrun, għalli għabat il-bajru, pers li dak ma jafx jikteb. Għalli dana semek, u bdejt nejtek meta mort id-dar, bdejt nejtek mara nix qiegħed sew. Ivvintaħu ġifieri. Żgur dak ivvintaħ Gianni,
Jina veru namlu ħadak l-bniedem, jivvinta u ma jaqafqat, dejjem jaqafqat. U il-ħamis tajuli u s-sib ta' minniħ fuq il-xandir u television. U għamenniħ ma qrajna xej. Bramment. Imma kirtu moħħita biex għamenniħ. Imma ma jiddisfidik esperienza sabiħa u kolla għalija. U għabnidem nasib li jitlob ħafna minn għandkom, meta jkun qed Janni. Ma jħarġ kollox għaddej. Ġanni bniedem li iħoss il-kiterri ħafna, jekk ma jkunux eżatt jieqaf. Bniedem ta' disciplina għal dawn l-affarijiet. Tifhem. Ħansemmu l-aħħar wieħed u nsemmu daqsxejn sil oħra milli għandek. Lil Nino Kalora. Semmejtu l-ewwel. Nino Gallia. Nino Gallia, dak l-istess dak ħabib tiegħi għandnej kbir li ma nistgħux ninsewh għax għannejt miegħu kien hawn ħafna tfal għannew miegħu ikkopera magħhom u dejjem nixtiequ li għanni u għalkemm kiber imma u bħalma jgħidli sa l-mara kibret jien kbirt jgħidli nħanħalli wieħed għad-dar u ma t-tex tort. Ħasra ġifieri daw li huma anzjani u għadhom tajbin għall-għana bħal Nino Kalora titħassarhom. Id-driċċi għatem m'hemmx tagħmel żmien jafas fuq kulħadd kif ħadd jafas fuqna wkoll. Ħalli se nisimgħu daqsxejn waħda naħa l-oħra taż-żigarella li kellek u qegħdin kif titqasmu issa. Issa f'dejħan jiena hawn l-brazz, ħanannu u l-budaj ċajta naqra ma tasika. Sewa, u ħajdoqqulkom ħajdoq il-bozin, musjan u spiru għat-soppardi tal-gas.
قلبك ما تخش
Mela, emmek kif smajtu kena it-tini ta' qasima biex ngħidu lajek ta' lana kif tqasmu mhux ġdid meta kien hemm id-deni u kena l-Nenu l-Brazz u kena l-Budaj ta' Siġiwi u l-Giuseppe Meri ta' Sika. Issa, deni, emmek bdiltuhom issa is-suġġett ma bqajtux fuq l-istess linja fil-waqt li Zeppi qed jgħid li hu ħajjaqaf ma f'daqqa waħda sibna l-ħajjaqaf qatt għax inkella jaqalu sinu qal. Inti mbagħad l-Brazz fuq x'għannejtu. Jiena u Nenu għannejna li huwa faħħan u jien nfaħru. Qed tifhem? Għax bħal-metrek fil-programm li konna għamilna l-ġimgħa li għaddiet. Li l-għana kif jinħaraq ta' dak il-ħin, inti taf xi ġifieri Ġorġ, għax inti tifhem daqsna fl-għana. Kif jaħsar jiġi toħodha hu, pereżempju ġieli tibda bċajta u tibqa' sejjer bija. U ġieli tibda faħru, faħrek. Hija normali kif għamel Zeppi pereżempju. Il-Budaj għallu il-ħin kollu jilminta għas-sajjieq. Deka, ifimni, ta' Sika wieħed mill-għannejja brukuni l-għanna ta' ġifieri għak daw affarijiet jitħollok bħal ma għalluk Budaj, titħollu toħroġ minn kullum kien. Umbagħad hu biex jiddefendirħu għallu għat jaqfluni ma noħroġ. Imma l-għanna daku Ġorġu. L-għana l-gostijaw li l-ewwel jisu jbellaħ ħilek iswed, u f'daqqa waħda l-aħħar minuta jgħidlek abjed. Eżatt. U speċi inti tirrevedi kull ma smajt qabel f'ġi moħħok. Għażgura, għax l-ewwel qiegħed tgħidlu tiqafx għax għandna bżonnok u minnek nieħdu t-tagħlim kif qallu l-Budaj. Għax il-Budaj għannej tajjeb ukoll jafu wieġbu. Mbagħad f'daqqa waħda qallu biex nieqaf irid jaqa' l-irsini. Speċi kull ma inti għannejt li qed jgħidu l-Budaj, għannejtu li għal xejn. Għax da kollu nafu. Jiġi fl-aħħar mill-aħħar, is-sensa sorpriża qiegħed mhux biss għas-semmija, anka għall-għannej stess. Ġiviri, hija kapaċità oħra li jiena ma nafx, jiena ftit nisma' mill-għannejja li kapaċi jimmanovraw, għadik il-kelma zatta, jimmanovraw b'dal-mod li fl-għana tagħhom joħloqu dal-element ta' sorpriża li jaqlib kollox taħt fuq. George, ġat ħaddetna li min ikun għandu għana ġafieħ, kapaċi jaqleb id-dinja dak il-ħin, bis-sens li kollu f'moħħu tifhem. Issa, mbagħad bekket kek jiena meta nintaqgħu tajbin tuħu pjaċir tagħni u ma tixtieqx il-ħin jgħaddi qatt. Qed tifhem meta ikunu sew. Issa mbagħad ġieli tinserta leksija. Ma min mhux għax b'rispett kellu lejn kulħadd hawn l-għażla u inti taf kemm hawn min janni u kemm hawn min ma jannix. Għax inti lilna kollha użintna. Meta tinserta ma' xi ħadd li ma jrid jitgħallem qatt, b'rispett kollu lej ċerti għannejja, dak is-sija tibda tixtieqa. Tieqaf qabel sigħat oħrajn hu. Qabel tibda. Issa, semmejna Zeppi Meri, għandek xi esperjenzi jekk miegħu għax donu dal-bniedem kulħadd jieħu gost janni miegħu. Tieħu gost hu għax mhux kattifu, mhux bniedem kattifu. Bħalma għannej oħra għannu. Ġat dak li Nino Kalora għanna, ċekku tal-Fjuri għanna u koll, ma minnu zar minnu, Fredu għanna. U dona wieħed minnom mill-li għanna u koll. Għaliex titgħallem minnu. Issa, rridu nsemmu fejna fanna ħafna nies mill-antiki, tiftakark per eżempju bħal Paolo Sejker. Niftakru. X'esperjenzi għandek tiegħu? Paolo kien ma jgħat Janni. Dejjem ġej brana Paolo, ma jiġbaqat Janni kien. Donnu kellu garzuma ta' razzar. Kien hemm per eżempju Paolo Lbies. Għallajt jom il-glorja tal-ġenna x'daw kollha mejtin, ma kienx għandna ieħor. Ġielek magħhom? Le. Smajthom biss? Smajthom. Kont immur warajhom dawk nismagħhom u ngħid kemm nixtieq xi darba nagħni magħhom għax kont dilettant ħafna. Amma daw kienu gbar u fleta, għax kiekullu għadhom ħajjin forsi nannu wkoll. Ruġel. Daka mxħat naħilu l-kappell, ux bil-kappell kienu. Kien bravo ħafna. Ma nix miegħu laqas. Le, dak kien bravo ħafna wkoll. Sammiħu l-iżgura ngħid miegħu xejn kien stess, il-bamboċċu. Il-bamboċċu mhix ġurdin ieħor għal dawn l-affarijiet. Taħu pjaċir tagħna miegħu wkoll.
Fredu jider kwit. Fredu ma trikx toqgħod tiltu. Għax Fredu. Mbagħad kelli għanna ieħor favoriti jiena, illum m'għadu xi għanni wkoll. Salvu xi berras gwarda Robbi. Kont noħu peċin għanni miegħu. Xajtlu speċjali speċi. Salvu ma rajtlu xejn speċjali kellu dak il-leħenek janni l dik il-kalma waħda ġa waħda u kont noħu peċin għanni miegħu ngħid għalija jiena. Dik il-ċansek li biex inti taħseb. Tieħu pjaċir ta' għanni miegħu għax mhux pereżempju jaqbadilek fuq ziemel, jaqbadilek fuq ġetri ta' parsi ħaj kisrek u dan, jiċċajta miegħek. Però dejjem ħadna pjaċirin u ngħid għalija jien. Issa mbagħad nikkommentaw baqa' ftit minuti fuq Lana kif inhu għaddej. Jiena minn banda ngerger, minn banda nieħu gost għax fis-sens li hemm titjib, mhux m'hemm xi notu toqgħod tinħabba wara subajk, xċertu xogħol qiegħed isir. Imma inti taħseb li qed inkun giddimja nifsi ngħid li ċertu titjib qed isir jew inkella qed noħlom ħolma kbira u forsi xi darba ħnenduna li hemm żball kbir fajti. Li mhux veru Lana qed jirranġa. Jew mhux veru Lana qegħdin jippruvaw jagħtu sihom ngħidu hekk fis-sens tajjeb. George, int minn naħa tiegħek tixtieq Lana it-tellaw musmawiet. Jiena bħalek nixtieq li u bħalma taf inti dejjem issarrabt kull meta tgħidli dejjem issarrabt biex niġi, però hawn minn kontrija wkoll. Inti m'hemmx għalfejn noqogħdu neħbew wara subajna li meta saru l-festival. L-ewwel wieħed daħlu, it-tieni wieħed ma daħlux. Ekku. Inti m'hemmx għalfejn noqogħdu nsemmu dak nsemmu l-ieħor nsemmu l-ieħor. Però minkejja da kollu minn dak iż-żmien law difetti kien hemm. Però minnaħa l-oħra, in-nies li qabel kienu iwarbu bdew jindunaw li fl-aħħar mill-aħħar tot kollox ma kollox hemm mertu fl-Lana. U n-nies li qabel ma kienux jinteressawhom dal-affarijiet. U ma jinteressawhomx mhux għax kienu ignoranti, għax baqgħu l-istess nies. Imma għax indunaw li kienu ippreġudikati. Bħal meta pereżempju għandek partita futbol, It-Taljani inżomm magħhom jien, inti żomm mal-Ingliżi u kull ma jagħmlu It-Taljani kollox ħażin tgħidli. Ingliżi ngħidlek kollox ħażin. Jiġifieri jew inkella kollox tajjeb inti. Jiġifieri dan kien kollu preġudizzju. Ma jfissirx li kulħadd qiegħed jaġevola, ma George, ħanejdlek waħda u inti tifhimni wkoll. Lana aħna daw l-affarijiet qatt ma rajnihom ta' festivals u torganizza u lejliet Maltin u pereżempju tal-busket kien hawn minn ħada bi kbira għax kien hawn min jażel kellhom il-gajjiet f'idejhom. Dak m'għandhomx għalfejn jeżistu u anke meta wara pjena u jalla m'għandhomx għax post tal ħadd ieħor. Imma m'għandhomx jeżistu dak l-affarijiet, preferenzi ma' ħadd. Kulħadd għandu semu u kulħadd għandu jagħti dmiru u li kulħadd jingħażel u jażlu hemm l-istess nies din m'għandix tkun. Kulħadd għandu jingħata il-ħin, id-dritt u mbagħad kienu kapaċi ifendi għal rasu. Ma qatt m'għandhom sew preferenzi. Jien hekk jidher Ġorġu. Għaliex Lana kull min hu kapaċi joħloq erbanijiet li jkunu sbieħ għandu bijhom jagħti pjaċir il min ħajisma'. Pero fl-istessin għandhom jinħolqu l-okkażjoni kif nipprova nagħmel jiena ma' kull min naf u kull min jgħidli pereżempju issa wasal biex ma nsemmu xejn il-Festival tal-Imdina kif sar dal-aħħar kif taf inti. Tajjeb, jgħidli irrid erbannejja li joħorġuna. Għaskonna nafu bijom dawk l-affarijiet aħna. Imma safrattant x'ġara. Daw qabel organizzaw festivals oħra qatt ma preżentaw Lana, inkun qed nitkellem ma' min imexxi, qedlu inti minn kollox m'intix kapaċi tagħmel. Ftit aħna għal-Maltin u l-Baganin, għal-mela Lana tajjeb, għetlu ntix għettej li bentiti kolħom sħazin. U għalli għetlu ntej l-esti prova, għetlu nisfidak li morru tajjeb. U dan, laqax l-sfida, wara, ċempilli u jgħidli, intom, jena xina, u rejtkom xatkom tamlu, l-għannejja, u semmili nisoħra, l-uniċi tnej li t-tusti kitbulna, kitbaqdaw kitbuhom, fuq ix jaħsbu li għandu il-festival li mur aħjar, jew inkella fejn mar ħażin. U daw, it-tnejn min nies li faħrukom u xtaqu iktar, mhux mortu ħażin, jifdana. It-tieni darba li daħlu Lana
U għal-gazzi tal-la mux mortu tajjeb imma in-nies aċċettawkom, mux fissan aċċettawkom għax intomx baganin, imma għalu ejja, diġa ħaġa tagħna u hemm bżonn aħna ngħixuha u l-baganin jgħixuha wkoll. Aħna hekk nixtiequ Ġorġ li għandna jiġi l-qudiem. Għax pereżempju f'lejlet meta ssir lejla Maltija, ikun hemm kantanti żeffiena li jħalluna għall-aħħar u jisom in-nies jibdew jitilqu u inti qisek tibda tħanbaq fix-xejn u tibda tistħita għanni Ġorġ. Kenna bżonn li dad-diskors li qegħdin ngħidu ma jaqgħux fuq widnejn torroxu. Jiena jkollna nieqfu hawn sar il-ħin, però nistiednek għall-programm tal-ġimgħa d-dieħla nkomplu nitkellmu nisimgħu Lana Sabiħ li inti għandek ħadsen fih u li inti għandek regolat. Nirringrazzjakom u nistiedinkom għall-programm tal-ġimgħa d-dieħla. Smajtu Tisqifa għall-Lana tagħna, intervisti mal-Annejja u d-Daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.